sewiq ta' mutur weġġa gravi wara li kien involut fin ċedenta ta' traffiku fħattart. Il-kasse l ħabta tal-11 ta', ta, ta, 3 ta il il fil ta' tlieta fitriq l mdina Il-polizija marru minu fija fil-postu min stħarriċ preliminari li sar il-rizulta li kienet seħet ħabta bejn vettura tal-amla BMW misjuqa minn zazuħ ta' 26 sena residenti ħaddingli u motor ta' tip Honda. Misju min raġel ta' 33 sena residenti San Pawl il-Bahar. Fil-posti sejjaħtim mediku fil waqt li l xufir tal-mutur l-isptar Mater Dei sa biexina tal-kura meħtieġa u ċertifikat li sofra feriti gravi intant l-investigazzjonijiet tal pulizija dwar dan l incident għadhom għaddejjin.